Hello, hello, testing, hello, 1, 2, hello. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla Missier tagħna, inti taf li aħna nixtiequ nħobbu lil xulxin. Kultant jirnexxielna, imma ħafna drabi nispiċċaw biex inweġġgħu lil xulxin. Forsi mingħajr ma rridu. Nitolbuk biex iżżommna fl-imħabba tiegħek. U biex tallimna nħobbu lil xulxin b'imħabba sħiħa u vera. Bl-interċessjoni tal-Missier putattiv ta' Ibnek Ġesu, nitolbuk illum biex tallimna nħobbu. Tallimna nħobbu bl-istess imħabba li bija inti tħobb lilna. Ejna inħossu l-imħabba tiegħek għalina biex nifhmu x'jiġifieri tħobb tassew. Ejna nħarsu lejn l-istess Ibnek Ġesu illi ħabna tant sa wasal li miet għalina
Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, itlob għalina. Lejla tajba lil kulħadd, mela wasalna f'dan ir-raba' jum tal-eżerċizzi tagħna u llum se nippruvaw inħadmu skill l-oħra, se nippruvaw nirriflettu ftit fuq kapaċità importanti ħafna fil-ħajja ta' relazzjoni, fil-ħajja tal-familja. Il-kapaċità li jinħobbu l-iskill tal-imħabba, imma mhux biss l-imħabba li nagħtu lejn xulxin. Dik importanti. Anzi, importanti ħafna fir-relazzjoni, però hemm xi ħaġa oħra li tiġi qabel. Hemm skill li għalina l-insara fundamentali. Kapaċità li mingħajrha ma nistgħux ngħaddu bħala nsara. L-iskill li nħossuna maħbubin minn Alla. Għax jekk jien ma nħossniex maħbub se nsiba bitqila ħafna biex inħobb. Anzi, nispiċċa nħobb biex nixtri l-imħabba. Nispiċċa nagħmel xi ħaġa għal ħaddieħor bit-tama li mbagħad tiswieli fi ħlas lura, se nitħallas tagħha lura. Hekk mbagħad ninduna li dejn mhix imħabba imma hi egoiżmu. Allura l-ewwel mistoqsija tagħna llejla hi dwar l-imħabba ta' kif inħobbu fir-relazzjoni ta' bejnietna. U l-mistoqsija hija din, l-imħabba tiegħi lejn żewġi jew l-imħabba tiegħi lejn marti hija mħabba jew inkella negozju. Imħabba ta' veru jew inkella dipendenza reċiproka. Jien niddependi fuqek u inti tiddependi fuqi. Hekk aħna ngħidu b'mod li niftehmu jien inħokklok darek u inti tħokkli dari. Tgħidu li mhux hekk l-imħabba, le mhux hekk l-imħabba. L-imħabba jwis iktar minn hekk. Faċli għalina ħafna li nbidlu l-egoiżmu u naħsbuh imħabba. Faċli ħafna għalina. L-imħabba vera hi don, hi rigal. Waqt li l-imħabba egoistika hi bżonn li ma ngħaddix mingħajru. Mela jekk jien qiegħed inħobb imħabba vera lilek, jien qiegħed nagħtik rigal don. U rigal ma nippretendix li nitħallas tiegħu lura. Imma jekk jien qiegħed inħobbok b'imħabba li hija bżonn, neċessità, kważi inħobbok għax imbagħad għandi bżonn li inti tħobbni lura, hemmhekk allura qegħdin nitkellmu minn imħabba negozju, qegħdin ninnegozjaw. Tgħiduli imma ħafna mill-imħabba tagħna hija din iva veru. Ħafna mill-imħabba tagħna hija negozju. Però l-imħabba negozju weħida ma żżommx familja fil-kuntentizza. Ma żżommx relazzjoni fi żbuħija tagħha. U allura anki jekk ir-relazzjoni ħafna drabi tibda b'din l-imħabba negozju, spiss ir-relazzjoni bejnietna tibda billi ninġibdu lejn xulxejn anki sesswalment. Diġà qegħdin ninnegozjaw. Diġà jien qiegħed ninġibed lejk għax int qiegħed tagħtini xi ħaġa lura. Il-ġibda sesswali, qed tagħtini gost, pjaċir, anki sempliċiment inħares lejk, narak. Anki jekk tibda hekk l-imħabba, però ma tistax tibqa' hekk, għax jekk tibqa' hekk, ir-relazzjoni tasal imbagħad biex titfarrak, biex titkisser. Ir-relazzjoni tista' tibda wkoll mhux bil-fors bħala ġibda sesswali, ma tista' tibda wkoll bħala relazzjoni ta' ħbiberija. Żewġ tiħbieb li jitkellmu ma' xulxejn, li jaqsmu ma' xulxejn li jafdaw flimkien. U allura xorta waħda imma jien qiegħed nagħtik u inti tagħtini lura. Anki fil-ħbiberija hemm dimensjoni anki jekk mhix daqs kbira ta' egoiżmu. Fi kliem ieħor jien inħobbok għax inkun sew miegħek. Jien inħobbok biex inkun sew jien. Nibda noħroġ miegħek għax irridek għalija. Allura kważi nibda noħroġ miegħek biex inħobb li l-nifsi. Ejja nippruvaw nirriflettu ftit fil-font tal-mod ta' kif inħobbu. Għandna ftit ċans u xek l-eżerċizzi għalhekk iservu biex nieqfu u naħsbu, nirriflettu. Din hija l-ħajja tagħna, m'hemm xejn ħażin fija. Il-ħażin ikun jekk jiena ma nammettijiex. Jew il-ħażin ikun jekk jiena ma nippruvax nimxi pass il qudiem fir-relazzjoni tiegħi mar-raġel tiegħi jew mal-mara tiegħi.
Iżda din l-imħabba, allura l-imħabba negozju jien natik biex inti tatini jeħtieġ li timmatura u ssir iktar awtentika, altrimenti hija ddestinata li bil-mod il-mod tnejn u tispiċċa. Ħansemmu eżempju sempliċi, nistgħu nsemmu 1000 eżempju ta' din l-imħabba, nittama li diġà fimtuni x'irid ngħid. Eżempju ġrajja ma ġraċaw ma vera. John bela l-mediċina kollha u spiċċa l-isptar biex jiġi disintossikat għaliex ħallietu tfajla. Meta t-tabib staqsih x'kienet ir-raġuni, John qallu li jagħmel hekk minħabba tfajla tiegħu Marie. John qal lit-tabib imma li hu ma rridx imut, imma għamel hekk sempliċement biex juri kemm iħobb lil Marie. Imma din hija mħabba ta' veru, bil-ġest tiegħu b'dak li jagħmel John x'rid jagħmel? Rid juri lil Marie biex tinduna bl-iżball u jerġa' jorbotha lura miegħu u terġa' lura miegħu. Imma kien qiegħed ifittex il-ġid ta' Marie jew kien qiegħed ifittex il-bżonn tiegħu John. Kieku verament John kien qiegħed ifittex il-ġid ta' Marie, kieku verament John kien iħobb lil Marie b'mod matur, b'mod awtentiku. Kien jipprova jiġbed lura lil Marie kważi bil-fors, kważi minħabba l-biża' li jinkella item ħajtu, jew inkella kien iħallija libera lil Marie, li kieku kien iħobba tassew lil Marie. Allura meta nirriflettu sew nindunaw li John mhux veru kien iħobb lil Marie. Imma fil-fatt John kellu bżonn ta' Marie. John kellu bżonn ta' Marie biex hu jkun sew. Tgħidu li mhux hekk ir-relazzjoni fi żwieġ, iwa hekk, imma mhux biss. Jekk nieqfu hemmhekk ir-relazzjoni mhix se tagħti sodisfazzjon la lir-raġel la laqas lill-mara. Ir-relazzjoni hija destinata li tispiċċa ħażin. John fil-fatt kien qiegħed iħobb lilu nnifsu. Kieku kien iħobba tassew lil Marie kien jagħmel minn kollox biex issejb il-kuntentizza tagħha u kien iħalliha libera anki jekk kien ibati minħabba n-nuqqas tagħha. Bil-ġest li għamel John ma tax każ jekk hux ser iweġġaħħa jew le, jekk hux ser jinkwetaha jew le, jekk hux se jġela tagħmel xi ħaġa li ma tridx jew le. Allura John f'dal każ iktar qiegħed ifittex lilu nnifsu milli li Marie tkun sew. Mela qegħdin nifhmu li hemm żewġ tipi ta' mħabbiet u xejn. Hemm l-imħabba illi tħobb lil persuna għalija nfisha jien inħobbok għax nixtieqek aħjar lilek. Ma jimpurtanix x'jiġri minni, imma lilek nixtieqek aħjar. U hemm imħabba oħra li jiena nħobbok għax jaqbel lili. Jien inħobbok biex inkun sew jien. Jekk ikollna nġibu eżempju oħrajn nistgħu nagħmlu lista mingħajr ma naqtu. Pereżempju, jiena nidħol f'relazzjoni miegħek għax għandek il-flus. Għal min qiegħed niżżewweġ jien? Għalija jew għalik? L-imħabba tiegħi, l-oġġett tagħha. Minu int jew jien? Jiena inħobbok, niżżewġek biex nitlaq malajr mid-dar għax hommu missieri tant dejquni illi imnalla kontent għax sibt mezz kif naħrab mis-sitwazzjoni konflittwali kontinwa li toħloq l-istress fid-dar tiegħi. Okej, tgħidu li hekk bdiet ir-relazzjoni tagħna, all right, imma beqgħet hekk għax jekk beqgħet hekk hija ddestinata li tispiċċa ħażin, mhix imħabba ta' veru. Hija imħabba ngħidula egoistika, jien inħobbok, imma fil-fatt mhux qiegħed inħobb lilek, imma qiegħed inħobb dak li inti qiegħed tagħtini lura. Mela mhux lilek qed inħobb, qed inħobb dak li inti qiegħed tagħtini. U allura hemm żewġ tipi ta' mħabba. Mela hemm l-imħabba illi sejjaħniela matura, jien inħobbok għax nixtieqek aħjar milli int, u hemm l-imħabba li hija immatura jew inkella dipendenza. Jien inħobbok minn għalija, imma mhux qiegħed inħobb lilek aktar milli lilek qiegħed inħobb dak li inti tagħtini lura, jew dak li jien qiegħed nistenna minn għandek, jew dak li jien qiegħed nippretendi minn għandek. Allura jien inħobbok għal dak li qed tagħtini, jew inħobbok għax nixtieqek tkun aħjar milli int, għax nixtieq infittex il-ġid tiegħek. Normalment ikunu tnejn flimkien dawn iż-żewġ tipi ta' mħabba. Jalla t-tieni waħda
Jien inħobbok biex narak aħjar milli int tkun iktar qawwija mill-ewwel waħda. Jekk it-tieni tip ta' mħabba jien inħobbok għax nixtieqlek l-ikbar ġejt, anki jekk imbagħti jien biex nixtiequlek, biex irridulek, biex nagħmel deċiżjonijiet li huma tajbin għalik. Jekk inħobbok iktar bit-tieni waħda milli bl-ewwel waħda, allura ibqgħu ċerti li relazzjoni tagħkom fi żwieġ se tibqa' soda sal-aħħar. U jiġu kemm jiġu kumbattimenti u mal-temp, imma relazzjoni se tibqa' soda. Ħanippruvaw nifhmu ftit iktar id-differenza bejn iż-żewġ tipi ta' mħabbiet. Meta nħobbok għal dak li qed tagħtini, allura l-imħabba immatura qed inħobb iktar li tagħtini milli lilek, jien inkun inħobb aktar dak li nista' nieħu minn għandek milli l-persuna tiegħek. L-imħabba allura tkun marbuta ma jekk tagħtinix jew le. Jekk tagħtini nħobbok, jekk ma tagħtinix ħanaqa' fi kriżi. Mhix marbuta mal-persuna tiegħek, imma ma dak li inti tista' tagħtini jew ma dak li inti ma tagħtinix. Din l-imħabba tkun imħabba li tippretendi kontinwament, tippretendi mingħand ħadd ieħor. Allura relazzjoni bħal din tkun ikkaratterizzata minn ħafna tgergejr għaliex? Għax aħna ngergru għax nippretendu. Jien ingerger għaliex għax inħoss illi inti kontinwament għandek id-dejn miegħi. Għalhekk ingerger għax nippretendi minn għandek. Allura ngerger kontinwament. Tkun imħabba illi faċli tinbidel f'rabja, faċli ħafna. U f'mibeda lejn il-persuna. Għax jien inħobb mhux il-persuna, imma nħobb dak li qed nirċievi minn għandha. U jekk ma nirċevihx, jien se nirrabja. Naħseb li ċara u xek. U bħala eżempju bibliku, nissuġġerilkom tmorru taraw ftit l-istorja ta' Akab u r-reġina Jezabel. Akab kien sultan ta' Izrael u l-mara tiegħu ir-reġina Jezabel. Dawn kienu jgħixu fi żmien il-profeta Elija, jekk tiftakru nsibuha l-istorja tagħhom fl-ewwel ktieb ta' Slaten. U din ir-reġina ċara daqs il-kristall iżżewġet lil Akab biex ikollha l-poter. Għax kien is-sultan. Għamlet kull ma setet biex tisseduċih, ħalli ssejr hi wkoll ir-reġina u fil-fatt imbagħad li tmexxih minn imnieħru lil dan is-sultan, lil dan Akab. Mhux tant għax kienet tħobb lilu, imma x'kienet tħobb dak li hu seta' jagħtiha. U sintendi, allura din l-istorja kienet mimlija kumbattiment, għax is-sultan Akab kellu mingħajr ma jrid iħalli lill-alla ta' Iżrael u jispiċċa jadura lill-alla tbalim lill-bal ta' Jezabel. X'imbagħad hekk jiġri, inti tħokk li dari u jinħoklok darek. L-imħabba tispiċċa kuntratt mhix libera, Akab ma setax ikun liberu ma' Jezabel għaliex. Għax jekk ma jagħmilx dak li trid Jezabel, imbagħad kien jispiċċa waħdu, spiċċa li Jezabel tħallih. Għaxu Jezabel ħadet il-poter, ħadet is-seta f'idejja, kienet hi li kapaċi tmexxi, sintendi mod żbaljat, mod ħażin ħafna, tant li spiċċat biex qatlet ħafna nies, fosthom lil Nabot, dak ir-raġel ludi li kellu dik l-alqa ta' dwiri taħt il-palazz, jekk tiftakru, u rieda Akab is-sultan rieda din l-alqa, dik tant rieda l-alqa li kważi għandna deskrizzjoni fl-ewwel ktieb ta' Slaten ta' depressjoni. La kien jiekol jgħidilna l-ewwel ktieb ta' Slaten, kien iħares wiċċu lejn il-ħajt u jorqod, ma kienx jorqod, iqum bil-lejl jippassiġġa, inkwetat. Kien karattru dajjef u sab f'Jezabel persuna li setet iżomm is-saltna fuq saqajja bil-poter u bil-qawwa tal-personalità tagħha. Però dan iż-żwieġ din ir-relazzjoni kienet verament relazzjoni konflittwali, relazzjoni immatura li mħabba ma kienx ta' veru, imma kienet imħabba mibnija fuq x'inhu jieħu Akab u x'inhi tieħu Jezabel, mhux fuq il-ġid veru li kien jixtiequ lil xulxejn. Kif qegħdin aħna nimmaġinaw jew nissuġġerixxu li tkun l-imħabba matura. Naddu issa għall-imħabba matura. Nippruvaw niddeskrivu ftit ġifieri jien inħobbok għax nixtieqek aħjar milli int. Meta inħobbok tant li nixtieqek li tkun aħjar milli int, jien inkun inħobb mhux dak li qed tagħtini imma l-persuna tiegħek. Anzi mhux biss il-persuna tiegħek illum, imma nixtieq nara aħjar il-persuna tiegħek għada. Allura din l-imħabba ma tgħirx mhux hekk kif naraw iktar il-qudiem. L-imħabbi marbuta mal-persuna mhux ma jekk tagħtinix jew le dak li jien għandi bżonn,
tkun imħabba li mhux tippretendi mingħand ħadd ieħor imma ħsieba biex tara x'ixtieq ħadd ieħor tagħtihulu biex ikun aħjar imma tispiċċa tfittex il-ġid tal-persuna. Din l-imħabba ma tkunx tippretendi minn nirċevix jew len, skużawni, din l-imħabba ma tkunx tiddependi minn nirċevix jew len minn għandek dak li għandi bżonn, għalhekk rari tinbidel frabja din l-imħabba jekk kien inħobbok tassew ikun hemm momenti xek għax aħna bnedmin dajfin, imma rari tinbidel frabja, rari nispiċċa nippretendi l-ħin kollu minn għandek. U hawnhekk illum fil-festa ta' San Giuseppe jekk nistgħu nħarsu lejn dan il-qaddejs kbir, lejn dan ir-raġel missier tal-familja u nirriflettu ftit fuq il-mod ta' kif kien iħobb lil Marija u kif kienet tħobbu Marija. Imħabba tassew diżinteressata. Imħabba li lura minna ma kien jieħu xejn. Interessanti anki il-ġrajja tal-Vanġelu tal-lum, jekk smajtu l-Qudiesa fuq is-social network. Interessanti ħafna. Għaliex Giuseppi u xek illi bil-lejl joħlom, illi u xek jaħseb u jirrifletti f'qalbu kif se jagħmel b'Marija li kienet ila, jirċievi l-messaġġ tal-Alla permezz tal-Anġlu li jgħidu isma' tibżax toħodha b'Martek lil Marija. Għax dak li se jitnissel fija u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. U Giuseppi pratikament mingħajr interessi ta' xejn, bimħabba pura mhux biss għax mhix sesswalità, aħna nieqfu ħafna drabi hemmhekk, li mħabba pura dik li ma tfittex xejn lura. Dik li mħabba pura hija donazzjoni totali. Imħabba ħirġa l-barra biss. Aħna ħafna drabi nimmaġinaw li din l-imħabba ma tikx ferħ, ma danu l-ingan, għax hija din l-imħabba li tagħtik il-paċi tal-qalb. Aħna magħmulin għal dan il-mod ta' mħabba, għal dan it-tejp ta' mħabba, mhux għal ieħor. L-imħabba tagħtina l-paċi tal-qalb, il-ferħ ta' veru meta tkun selfless, meta ma nfittxux lilna nfusna permezz tagħha, din l-imħabba matura li qegħdin nitkellmu fuqha. Ekku kieku jkollna niflu ftit ir-rakkonti ta' tfulija ta' Ġesu fejn hemm il-preżenza ta' dan il-personaġġ ta' dan il-qaddis kbir Giuseppi, nindunaw kemm l-imħabba ta' Marija u Giuseppi kienet imħabba matura, imħabba diżinteressata. La Marija ma tfittex lilha nfisha u lanqas Giuseppi ma jfittex lilu nnifsu, anzi ċara daqs il-kristallu xek. Giuseppi il-ħarries dak li jikkustodixxi li joħsieb lill-liben ta' Alla u xek fil-pjan tas-salvazzjoni. Però ejja ħammurru ftit iktar lilien, ftit iktar lura. Għax intom qed tgħidu ġo qalbkom iwa sewwa kemm hu sew kieku nħobbu din l-imħabba matura, imma kif se nagħmlu? Minn fejn se nġibuha din l-imħabba matura? Din l-imħabba matura ma tiġix minn kemm taf skola. Assolutament. U laqqas tiġi minn kemm għandek flus. Interessanti għax l-iktar affarijiet importanti tal-ħajja ma tixtrihomx bil-flus. Interessanti. U inti taf, u jiena naf, aħna nafu li l-iktar ħaġa li l-bniedem għandu bżonn fil-ħajja u dan it-tħaddim tal-imħabba. Li jħobb u li jħossu maħbub. Dan hu l-bżonn essenzjali ta' kull bniedem. Il-bżonn ta' relazzjoni matura. Mingħajr ikel tkampa, mingħajr flus tkampa. Jekk ikollok dak li għandek bżonn tkampa. Imma jekk ninnutaw aħna l-ħin kollu niġru l-ewwel hemm bil-fanal fidejna nfittxu minn ħobna. Jew b'mod jew bieħor. Aw min ifittex il-min iħobbu billi jibni u tella u jkollu kapitali biex kulħadd jgħid il-kemm għalih dak hu mod ta' kif jirċievi l-imħabba. Interessanti li deep down kull bżonn tal-bniedem u kull ħidma tal-bniedem dak li nistinkaw għalih il-ħin kollu, dak li ma jħallinix norqdu bil-lejl. Ħafna drabi jekk immorru wara jkun ngħidu ma xemm wara. Imma x'qed ifittex dak il-bniedem? Qed ifittex li jkun maħbub. Qed ifittex li jkun maħbub. U għalhekk Alla għandu post importanti fil-ħajja tal-bniedem. Għalhekk iċ-ċentru tal-qalb tal-bniedem irid ikun Alla għaliex għax hu l-uniku wieħed li jista' jimla l-qalb l-imħabba. L-uniku. M'hemm ħadd iktar. M'hemm ħadd iktar. Sant Wistejn, inti ħlaqtna għalik u l-qalb tagħna ma sibx mistrieħ, ħlif fik. U allura billi kull wieħed u kull waħda minna u xek, fl-istorja tagħna
kellna l-diffikultajiet u l-problemi, għandna bżonn illum nitalmu kif inħobbu bl-imħabba matura. Ħanġibu ftit eżempju ħalli niftehmu. Aħna jirnexxielna nħobbu b'imħabba matura jekk lilna ħabbewna b'imħabba matura. Issa, ħanitilqu minn hawn. Ħabbewna kemm ħabbewna, għamlu kull ma għamlu għalina, żgur li kulħadd għamel il-ġenituri kif setgħu kif kienu jafu fil-problemi, fid-difetti, fid-diffikultajiet tagħhom, ippruvaw jagħmlu kull ma setgħu għalina, imma ħadd minna l-ebda bniedem ma jista' verament iħossu totalment imfejjaq fejn tidħol l-imħabba. Totalment f'siktu, f'postu u jista' jgħid jien inħossni tassew maħbub mod matur. L-ebda bniedem. L-ebda bniedem. Jekk ommi u missieri ġabuni fid-dinja ħaneżaġera ftit, sempliċement biex ikunu bħal ħaddieħor, ħalli ħadd ma jgħid li ma kinux kapaċi jġibu tfal, f'dak il-każ li ġabuni iktar għalihom infushom milli biex iħobbuni. Interessanti, għax aħna hekk nibdew, relazzjonijiet hekk jibdew, il-familja hekk tibda. Jekk din it-tip ta' mħabba immatura baqgħet hekk anke meta kont qed nikber, allura bil-fors kelli nistudja dak li ridu huma, skont kemm ridu huma, biex nilħaq dak li xtaqu huma, biex ikollhom assejs bħal ħaddieħor, biex ikollhom tabib bħal ħaddieħor, biex ikollhom avukat bħal ħaddieħor, u ħabbewni minn għalihom għalija, ma fil-fatt kienu qegħdin iħobbuni għalihom. Mela l-imħabba li tawni jom u missieri kienet imħabba għalihom iktar milli għalija. Dak ifisser li jien ukoll sensiba bitqila biex inħobb lil xi ħadd għalih innifsu u mhux għalija. Taraw ġifieri u bħal dawn l-eżempji u xek il-ħajja tagħna mimlija. Mimlija. Nistgħu nġibu eluf ta' eżempji bħal dawn. Jekk ommi u missieri ħallew lil xulxejn u jien spiċċajt daqqa arma fidejn ommi kontra missieri u daqqa arma fidejn missieri kontra ommi, jien sensiba iktar bitqila biex inkun naf jiġifieri tħobb lil xi ħadd għalih innifsu. Għax li dejjem ħabbewni bl-iskop li jinqdew bija, li jużawni bħala arma. Nippruvaw nirriflettu, po speċjali minn għaddej minn żmien ta' separazzjoni. Ħafna drabi interessanti għax li t-tfal tagħna li nkunu tant xtaqnihom u ridnihom u ġġenninna għalihom, imbagħad jispiċċaw mhux jaqgħu fit-tieni u fit-tielet fir-raba' post, ninsewhom għal kollox. Mhux talli hekk, talli nużawhom, jekk biex ma ngħidx nabbużawhom. Mhux fiżikament jew sesswalment imma moralment. Għax jien meta nġib tifel kontra missieru jew tifla kontra omma u nipprova nagħmel il-ħila kollha tiegħi biex inġiba miegħi kontra xi ħadd ieħor, jien m'iniex inħobb lit-tifel jew lit-tifla tiegħi tassew. Jien qiegħed infittex illi ikolli arma ekstra qed inħobb lili nnifsi biex niġġieled bija. Qed nitkellem hekk għax huma sitwazzjoni li sfortunatament niltaqa' magħhom sikwejt. Għax imbagħad jibdew daħlin il-flows. Is-sostentament u l-bqija u x'hekk u kif se jinqasam il-ġejt u ma jinqasamx. Allura jibdew dal-problemi. Fejn hi l-imħabba matura. Allura il-kol kemm aħna, m'hemm ħadd li huwa eżenti, ħadd. Il-kol kemm aħna għandna bżonn fejn tidħol l-esperjenza tal-imħabba. Il-kol kemm aħna. M'hemm l-ebda bniedem li jista' jgħid jiena ma kellix problemi, le. Għax anke jekk ommok u missierek ġabu ruħhom mill-aħjar li setgħu b'mod perfett, imma l-mod ta' kif għexta int dik l-esperjenza, dik ir-relazzjoni, dejjem tibqa' tgħid imma li kieku, imma kemm xtaqt kieku, imma u forsi jekk titkellem hekk quddiem ommok tgħidlek jiena għamilt kollox għalik, jiena ma nafx x'istajt nagħmel iktar għalik. Imma jien din l-esperjenza dejjem ngħixuha bħala esperjenza difettuża. Il-bniedem dejjem iħossu difettuż fejn tidħol l-imħabba. U allura x'se nagħmlu? Kif se nsolvuha l-problema? Biex ikollna l-paċi, biex ikollna s-serenità. Minn fejn se nġibu l-kapaċità biex inħobbu lil xi ħadd għalih innifsu? Minn fejn?
Jekk mhux mill-lajn mis-sors tal-imħabba, Ġesu Kristu. Ġesu Kristu. Ekk hawnhekk tidħol il-fidi, jekk jiena nixtieq hekk li qegħdin jisimgħu dawn l-eżerċizzi mhux biss in-nies li jiġu l-Knisja, imma anke nies oħra. Il-fidi Ġesu Kristu mhux għal dawk l-erba' min nies li m'għandhomx jagħmlu u jiġu hawnhekk il-Knisja jgħidu r-Rużarju biex qattaw il-ħejn jew biex jagħmlu l-ħarġa ta' filgħodu jew ta' filgħaxija. Mhux għal dawk Ġesu Kristu, għal dawk ukoll. Imma Ġesu Kristu għal bniedem li jgħix il-ġurnata fit-taħbit tax-xogħol, illi għandu moħħu mimli b'ħafna problemi, b'ħafna nkwiet, illi m'għandux moħħ ta' fidi, li m'għandux moħħ ta' Knisja. Ġesu Kristu għal dak, lil dak irid jagħti l-paċi. Lil dak irid jagħti l-għena tal-qalb. Ġesu Kristu għal dawk il-koppji u l-familji li bħalissa għaddejjin il-problemi, li forsi qegħdin jaħsbuha x'jagħmlu jmorrux għand l-avukat jew le. Jekk ifittxux counseling jew le, veru bħalissa diffiċli biex issib min jagħmel counseling minħabba l-problema li hawn. Però isir fuq it-telefon ma jimpurtax, isir fuq Skype ma jimpurtax. Insibu l-modi, nużaw il-mezzi tal-lowm. Jekk inti qiegħed taħsibha jew le, tħallix il-mara tiegħek jew ir-raġel tiegħek. Żomm mieqaf, żomm ftit il-brejkijiet. Oqgħod naqra attent. L-imħabba tiegħek mar-raġel hi matura jew immatura. Għax jekk hi immatura, wis probabbli jekk issib xi ħadd ieħor, jekk ħad tidħol f'relazzjoni oħra, se terġa' tipprova taqdef bl-istess dgħajsa. U jekk id-dgħajsa kienet mutquba, kien fiha toqba, għal xejn tbiddel il-baħar jew tbiddel ix-xmara, għax it-toqba se tibqa' hemm jekk ma tirranġax dik it-toqba. Jekk ma tirranġax il-mod ta' kif tħobb. U terġa' ssib ruħek bl-istess problema. Jiena ngħidilkom mod sinċier ħafna, anki u xek b'attenzjoni għal konfidenzjalità, illi nispiċċa nagħmel counseling li dawk li qegħdin fit-tieni u fit-tielet relazzjoni. Għax il-problema ma tkunx, aħna ħafna drabi meta jkun hemm diffikultà jew problema, dejjem il-persuna l-oħra. Dejjem nistennew, interessanti, min jiġi għal counseling, tafu għax jiġi għal counseling biex ibiddel lil-mara. Jekk jien ir-raġel ċempilt lill-fader, ġej biex inbiddel il-mara. Jekk iċċempel il-mara biex tbiddel ir-raġel. Jiġu hemmhekk qudiemi kulħadd irid ibiddel wieħed il-ieħor. Le. Mhux dak il-mod. Qabel ma jien nammetti, naċċetta li rid ninbidel jien u l-mara tiegħi taċċetta li trid tinbidel hi, mhux se jkun hemm bidla fir-relazzjoni. U ħafna drabi il-bidla tkun tilab hawnhekk, f'dan li qegħdin ngħidu bejn imħabba immatura u imħabba matura. Issa minn fejn se nġibu għall-enerġija biex inħobbu b'mod matur? Darba Ġesu Kristu irrakkonta daqsxejn ta' storja, daqsxejn ta' parabola. Illi aħna ħafna drabi nifhmuha b'mod żbaljat nifhmuha li Ġesu qiegħed jistedinna jew qiegħed biex ngħidu hekk jordnalna biex inħobbu l-proxmu tagħna. Imma mhux dak l-iskop tal-parabola, hija l-parabola tas-Sammaritan it-tajjeb. Ejja nippruvaw nifhmu ftit l-iskop tagħha, mhux se naqrax li kolkemm aħna nafuha. Aħna naħsbu li meta Ġesu lil dak l-għaref tal-liġi qallu mur u għamel hekk int ukoll, jiġifieri bħas-Sammaritan, aħna naħsbu li dak ikkmandah biex imur iħobb lill-proxmu tiegħu. Iva dik ukoll, imma mhux dak l-ewwel kmand li kellu f'moħħu Ġesu, le, il-kmand li kellu f'moħħu Ġesu tafu li ma kien mur bħal dak ir-raġel li waqaf idejn il-ħallelejn għaraf li hemm Sammaritan li huwa Ġesu Kristu li lilek ukoll jerfek fuq dak li hu tiegħu jgħid Salluqa, mhux fuq il-bima tiegħu kif għandna fit-traduzzjoni, fuq dak li hu tiegħu, Sant Wistin jgħid fuq in-natura tiegħu. Refgħu fuqu, hekk ġieli rajna stampi tas-Sammaritan it-tajjeb hekk aktar milli dan il-bniedem li waqaf idejn il-ħallelejn mhux qiegħed fuq il-bima, le, imma qiegħed fuq dar, fuq spallejn is-Sammaritan. Dak huwa jien, dak huwa int. U l-koll kemm aħna rridu nagħmlu din l-esperjenza ta' Ġesu Kristu li lili jerfani mill-art, Ġesu Kristu li lili jerfani ferut kif jien. Għax kont bejn ommi u missieri, għax ħlif ġlied fil-passat tiegħi jien ma rajtx fl-istorja tiegħi. Meta kont żgħir. Għax il-mara tiegħi qed titħak bija, daħket bija, għax ir-raġel tiegħi ma nafx qed jaqli bili jew le. Lili min qed iħobbni. Din hi l-mistoqsija li għamel dak l-għaref tal-liġi lil Ġesu meta qallu minhu l-proxmu tiegħi. It-traduzzjoni litterali mhux jien lil min se nħobb, mhux hekk minhu l-proxmu tiegħi, mhux dik, litterali lili min se jħobbni. Sewwa l-kmandament nafu.
Naf illi suppost tħobb il-Alla tiegħek b'qalbek kollha b'ruħek kollha u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Imbagħad ikompli l-aref tal-liġi u lili imma lili min se jħobbni. Jien għal min jien proxmu, din hija traduzzjoni litterari. U Ġesu jirrakkonta l-parabola tas-Sammaritan it-tajjeb. Minu s-Sammaritan? Huwa Ġesu. U minu dak li waqa' fidejn il-ħallelin? Huwa jien huwa jint. Meta waqgħet fidejn il-ħallelin? L-istorja tiegħek kollha. Id-diffikultajiet kollha, il-feriti kollha li għandek fejn tidħol l-imħabba. Kemm il-darba ġejt tradut, kemm il-darba daħku bejk, kemm il-darba l-ġenituri tiegħek minn għalihom għamlu kull ma setgħu għalik u inti għadek tħossok m'intix maħbub, forsi rrabja tal xi ħadd minnhom. Min se jfejqek minn dawn il-feriti? Biex intu kol tibda tħobb mod patu. Min se jfejqek minnhom? Jekk mhux Ġesu Kristu. U Ġesu Kristu jerfgħu fuqu sabiħa. Ħaniprofa naqra l-verbi biss hekk u llejla nixtieq li waqt l-adorazzjoni meta Ġesu jkun hawnhekk qudiemna hekk nimmaġinaw li Ġesu jagħmel magħna dawn l-10 verbi aw 10 verbi f'din l-istorja, 10 verbi. Illi jagħmilhom illum miegħi u miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minna. Mela Ġesu kien għaddej, se naraw hawnhekk Ġesu għaddej fil-ħajja tagħna. Dan is-Sammaritan kien għaddej, Ġesu kien għaddej minn hemm. Mhux kombinazzjoni Ġesu għadda minn hemm, għadda minn ħajtek, mhux kombinazzjoni. Mhux kombinazzjoni Ġesu għadda minn ħajtek meta jint waqgħet fil-feriti tal-imħabba, taħt il-pis tan-nuqqas ta' mħabba. Wasal ħdejh, Ġesu jasal ħdejk, it-tieni verb. Raħ, it-tielet verb, jarak Ġesu. Tħassru, jitħassrek Ġesu, mhux biss rak ma jitħassrek. Jersaq lejk, kawma sbieħ dal-verbi jekk xi ħadd minnkom għandu Bibbja fil-qrib, isib il-kapitlu 10 tal-Vanġelu ta' San Luqa. Ħalli mbagħad meta tkunu fl-adorazzjoni tkunu tistgħu bil-mod taqraw dawn il-verbi. Kapitlu 10 tal-Vanġelu ta' San Luqa minn vers 33 il-qudiem. San Luqa kapitlu 10 vers 33 il-qudiem. Resaq lejh. Dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u bl-imbejt. Kejf idewwihom lok Ġesu l-ġrieħi tiegħek? Kejf? Mistoqsijiet li trid tagħmel. Kemm tagħmilha ma' Ġesu biex tħallih ifejjaqlek il-ġrieħi tiegħek? Mhux biss idewwihom, jorbothomlok Ġesu, rabathomlu. U x'jagħmel? Itellow fuq il-bima tiegħu, traduzzjoni iktar litterali, iktar vera, itellow fuq dak li hu tiegħu, itellow fuq dak li jakkwista. Jew fi kliem ieħor itellow fuq in-natura umana tiegħu, itellow fuq spallejh. Itellow fuq spallejh. Iwasslu fil-lukanda. Il-lukanda interessanti hija il-kataluma bil-Griek, hija id-dar li tilqa' lil kulħadd. Il-Knisja tilqa' lil kulħadd, ma teskludi lil ħadd. Hekk forsi fil-passat minħabba il-puritanizmu tagħna mhux Ġesu Kristu, il-puritanizmu tagħna, ir-riġidità tagħna l-qassisejn. Ħafna drabi forsi eskludejna n-nies minn dan l-isptar li qiegħed fl-għalqa, jgħidilna Papa Franġisku. L-isptar tal-gwerra. Bħalissa intom qegħdin tisemgħu bħali qegħdin jagħmlu ħafna sptarijiet provizorji anki fit-triq fi grounds. Din il-Knisja tilqa' lil kulħadd fiha, il-kataluma, fid-dar li tilqa' lil kulħadd. U l-aħħar verb, u ma jħallikx hemm. Ħsibu. Ma jitilqikx. Ħsibu. Dan l-10 verbi. Ekkejju nippruvaw l-lejla waqt l-adorazzjoni. Nippruvaw inħossuhom, nippruvaw nħallu lil mulej jagħmilhom magħna. Ejjew nemmnu tassew, ejjew ikollna fiduċja li l-mulej jrid ifejjaq il-ġrieħi tal-passat tagħna marbutin mal-imħabba, ma kif ġejna maħbubin aħna, għax b'dan il-mod aħna nistgħu imbagħad inħobbu lil ħadd ieħor. U allura nikkonkludi bil-karatteristiċi tal-imħabba skont l-innu ta' San Pawl, kapitlu 13 tal-Ittra lill-Korintejn. Ekku nistgħu nqabluhom kollha għal din l-istorja tas-Sammaritan it-tajjeb. Kif iħobbna Ġesu? Mela mhux tant kif iridu nħobbu aħna, kif aħna obbligati nħobbu aħna, le. Imma kif iħobbna Ġesu, l-imħabba mhix għajjura. Is-Sammaritan ma jgħix għal dak li hu ferut, anzi, mhux tal-li ma jgħix tal-li jerfgħu fuq daru, mhix għajjura. L-imħabba ma tintefax biha nfisha. Ma qagħdx wara dan is-Sammaritan imur jgħid tara jien Sammaritan ara x'għamilt. Ara kemm ħabbejtek kemm nagħmlu għal xulxin aħna kultant. Ġesu Kristu magħna miegħek miegħi ma jiftaħarx jagħmel u x'ma jagħmilx. Ma jġelniex inħossuna
imtaqlejn għax ħabna. Ħafna drabi jiġrilna li meta nħobbu aħna l-xulxejn u xek jekk jien għamil xi ħaġa lik, irid insemmilek darba 2 3 u kważi ntaqlek bija. Ġesu Kristu mhux hekk, ma tintefaħx bija nfisha, ma titkabbarx fuq l-oħrajn, ma titkabbarx anzi, mhux tal-li titkabbar tal-li tinżel biex taqdi lill-oħrajn. Ġesu Kristu jinżel u jaħsilna riġlejna lilek lili lil kull wieħed u lil kull waħda minna bħaddi x-xibli tiegħu fl-aħħar ikla, fl-aħħar ċena. L-imħabba ma tagħmilx dak li mhux xieraq. L-imħabba Ġesu Kristu ma jirrabjax għalina. Ġesu Kristu ma jkellimniex b'mod goff. Ġesu Kristu ma jagħmilx dak li mhux xieraq magħna. L-imħabba ma tfittix dak li hu tagħha. Anzi, aħna nafu li fil-parabola dan is-Sammaritan iħalli l-flus fil-dar li tilqa' lil kulħadd fil-lukanda. Imma mhux biss aħna nafu li dan Ġesu tant ma jfittix dak li hu tiegħu illi tagħna l-istess ġismu, tagħna l-istess demmu, jew nirriflettu fuqhom. Daw l-azzjonijiet ta' Ġesu lilek iwa lilek iħobbok daqshekk. L-imħabba xejn ma tinkorla. Ara ma tħoxx li Ġesu xi darba jinkorla lik, anke meta tiżbalja bl-ikraħ. Xejn l-imħabba ma tinkurla, Ġesu ma jinkurlax għalik. L-imħabba ma żżommx f'qalba d-deni. Kemm hu sabiħ Ġesu, li ma jżommx f'qalbu, kemm hu sabiħ Ġesu. Kemm għandna bżonn aħna niftakru li Alla ma jżommx f'qalbu. Li Alla mhux biss jinsa il-ħażin li aħna nagħmlu, imma jħobbna bih, jħobbna bil-ħażin tagħna. L-imħabba ma tifraħx bil-inġustizzja. Ma jħux gost Alla meta inti tbati, anki jekk tbati minħabba l-konsegwenzi tal-ħażen tiegħek stess, ma jħux gost. Ħafna drabi aħna jiġrilna mhux hu għax ħallija lill-mara issa hemmu qas min isajjarlu jew min jaħsillu man. Mhux hu ara interessanti. Kważi qisu ma ngħidx nieħdu gost, imma ngħidu mhux bir-raġun, imma Alla mhux hekk. Alla ma jieħux gost lanqas bid-batija li nġibu aħna bidejna frott il-ħażen tagħna. L-imħabba ma tifraħx bl-inġustizzja. L-imħabba taf tistabar. Alla kapaċi jistennina, kapaċi jistenna lil kulħadd. Alla kapaċi jistenniek. Anki sal-aħħar mument tal-mewt, hekk nien niftakar l-Isqof Kowki kien iħobb jgħid xi ħaġa sabiħa ħafna, kien iħobb jgħid jiena nemmen li Alla jispora bomba atomika fl-aħħar tal-ħajja tal-bniedem biex lill-bniedem ma jħallehx jintilef. Hemm xi ħaġa ikbar, xi ħaġa iktar straordinarja minn bomba atomika. Niftakar li l-Isqof Kowki kien jirrepetija sikwit biex jisalva lill-bniedem biex ma jħallehx jintilef. Għax Alla jaf jistabar. Alla jħen, xiġifieri jħen, jifmek Alla jifmek. Jifmek li kultant tkun għajjen, jifmek li kultant tiżbalja, jifmek li kultant li mħabba tiegħek mhix matura mi immatura, jifmek. Alla jgħader, Alla jgħader. Alla jħossa lik, jagħmel empatija miegħek. Ħafna drabi aħna nħossu il-bot minna, anki f'din is-sitwazzjoni. Ibqgħu ċerti li Alla mhux hekk, Alla jgħadirna, Alla qiegħed iħoss magħna, Alla qiegħed jiddispjaċih għalina. Forsi għax jista' jkun li ħafna minn din is-sitwazzjoni nkunu ġibnih bidejna, jista' jkun ukoll. Imma Alla jħenna lina. Mhux biss jgħadirna, imma ma jifraħx li aħna qegħdin f'din is-sitwazzjoni anki jekk ġibni aħna bidejna. L-imħabba kollox temmen. Alla jafda fik. Alla jafda fik. Alla jemmen fik. Jekk qiegħed hawnhekk issa fl-Ewkaristija minn hawn ftit ieħor, mhux tant għax jien nemmen fih, mhux tant għax jien tafda fih, le, imma xu jafda fil-bniedem. Għax hu jafda fik, għax hu jafdak. Qabel ma tinżel għall-kub teħ qudiemu, tinsiex li jew niżel għall-kub teħ quddiemek. Meta nkunu għall-kub tejna qudiemu issa ġej hawnhekk fl-Ewkaristija, mhux qiegħed għall-kub teħ qudiemna moħħbi f'daqsxejn ta' ħaġa bajda, ta' biċċa ostja li tara fit-triq ma tixborix. Mhux qiegħed għall-kub teħ diġà quddiemek Alla tiegħek għax iħobbok, għax inti importanti għalih. U l-imħabba kollox tissapporti. Kollox tissapporti. Ekkejjew nidħlu f'din il-qalb, f'dan il-mod, f'dan l-istil tal-imħabba. U jibqgħu ċerti illi kull wieħed u kull waħda minna jekk inħossu ftit iktar minn din l-imħabba inkunu nistgħu nimmaturaw naqra iktar l-imħabba ta' bejnietna. Jien il-lejla stajt qatt nagħtikom il-pariri x'għandkom tagħmlu.
biex tħobbu li xi b'mod matur. Imma jien nistħajjilni bħal dak li mhux hekk min jaħdem fid-dawl jew fl-ilma ħajfimni. Bħal dak li jagħmel struttura tajba ta' conduit, mhux hekk minn fejn jgħaddi d-dawl tal-pajpijiet, kollox perfett. U għamel il-wires kollox perfett. Allura jgħidlek isma' tittamel hekk ta' imma min se jtik l-enerġija biex tagħmilhom dawn? Min se jixel l-switch? Min se jtik il-kurrent? Min se jiftaħ il-main biex jidħol l-ilma? Min fejn se ġibu l-ilma? Għax għalxejn ikollok struttura tajba ta' wiring perfetta, jew struttura ta' pajpijiet perfetti, jekk ma jkollokx kurrent jew ilma. U min fejn se ġibu l-ilma? Allura jien il-lejla għażilt li mill-ewwel immorru għall-ilma, li mill-ewwel immorru għall-kurrent, għall-enerġija li tiġi mill-imħabba li jagħtik Ġesu. U jekk ikollok dejk imbagħad, id-dawl jgħaddi anke jekk il-pajpijiet ma jkunux perfetti. Anke jekk il-wires kultant ikun hemm xi xort x'imkien, ibqgħu ċerti li dawl ikollok. Ikollna dawl jekk ikollna lil Ġesu. Hekk mela ħaniqafaw il-lejla. Irriflettu ftejtek dwar jekk għandkom Bibbja quddiem fidejkom, dwar dawk il-verbi 10 verbi u iwa il-mulej qiegħed quddiem il-lejla biex jagħmel dan kollu miegħi. Ejjew nitalmu din hija l-iskill tal-lejla. Jekk jien irrid inħobb, irrid inħossni maħbub minn Ġesu, inkella baqa' li ħafna x'nagħmel. Lejla qabel ħanatikom il-barka ta' Ġesu Ewkaristija għal dawk li forsi ma rawx il-Facebook sewwa. Il-lejla fid-9 se nitolbu bit-talba tar-Rużarju hawnhekk live mill-Knisja tagħna minn quddiem ġbija tal-Madonna tas-Sukkors. Nistieden lilkom ilkoll biex faqda mal-Knisja Universali hija xewqa tal-Papa li l-lejla fid-9 madwar id-dinja kollha f'ħinijiet diversi għaliex jekk aħna nkunu d-9 l-Awstralja jkunu ħafna qabilna, l-Amerika jkunu ħafna warajna, però hija xewqa tal-Papa li minn hawn u ftit iktar minn sija oħra id-dinja kollha titlob bit-talba tar-Rużarju f'dan iż-żmien diffiċli li għaddejjin minnu bħalissa.
U allura nistedinkom minn qalbi biex minn ġewwa djarkom terġgħu tingħaqdu live magħna hawnhekk fuq din il-Facebook page u flimkien minn quddiem ixbija tal-Madonna tal-Għajnuna, l-Madonna tas-Sukkors, nitolbu b'din it-talba tant tal-qalb il-Madonna. Nitlob fuqkom issa il-barka tal-Mulej Ġesu.